ġbarretna flimkien mulej, kelmtek imqazza, f'qalb waħda li naqat, bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm li
marħaba fejn hemm il-għaqda meta marin tmulej min tgħix Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-Eżiż qegħdin nofru lil Quddiesa għal bżonn ta' Ermina Xiberras. U llum il-Knisja qed tiċċelebra il-festa ta' San Ġużepp Ħaddiem. Ejjew nitolbu l-mulej biex bl-interpretazzjoni ta' San Ġużepp bħala ħaddiem ikompli jenna nifhmu aħjar anke x-xogħol tagħna, ix-xogħol ta' kull wieħed waħda minna. Ejjew nitolbuh l-għerf tiegħu biex nindunaw li dan ix-xogħol hu parti minn pjan akbar. U biex nitħejju tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitra, u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla, fil-għoli ta' smewwiet, paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla ben il-Missier, int li tneħidnu bit tad-dinja ħenna lina, int li tneħidnu bit tad-dinja il-qatt tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla, Amen. Nitolbu. O Alla, int ħlaqt kollox, int għamilt għal bnedmin il-liġi tax-xogħol. Fi ħnina tiegħek għatina li bl-eżempju il-ħarsien ta' San Ġużepp nagħmlu dak li trid minna u niksbu l-ħlas li wedna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jiġri saltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi u qal Alla, ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u ġbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq ġbijietu, fuq ġbijat Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U berikhom Alla u qalilhom, nislu u oktru, u imlew l-art u aħkmuha. U saltnatu u saltnu fuq il-ħut tal-baħar, u t-tar tal-ajru, u l-ħwejjeġ kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw, jintajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art. Is-siġar kollha li jagħmlu l-frod biż-żerrija, dan kollha jkunu għall-għajxin tagħkom. U l-bejjem kollha selvaġġi u t-tjur kollha tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom nifs il-ħajja. Nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għajxin tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel. U wara, kollox kien tajjeb ħafna, u dalam u sebaħ is-sitt jum. U hekk intemmu is-sema u l-ard bit-tagħmir kollu tagħhom. U fis-seba' jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel. U waqaf fis-seba' jum ix-xogħol tiegħu li kien għamel. U bierek Alla is-seba' jum u qazzu, għax fih waqaf mix-xogħol kollu tiegħu li kien għamel fil-ħolqien. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill Alla.
wettaq xogħol idejna mulej. Qabel ma twildu l-muntanji, qabel ma tnislu l-art u d-dinja, minn dejjem ta' dejjem intu Alla. Intreġġa il-bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl. Għalik għallimna noddu jiem ħajjitna, sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej kemm se ddum, ħen għal qaddejja tiegħek. Imlina kmieni fit-tieba tiegħek biex nifirħu nitennew ħajjitna kollha. Ħajjidher emilek quddiem il-qaddejja tiegħek u l-kobor tiegħek quddiem uliedhom. Wettaq xogħol idejna mulej. Tieni qari. Qari mill-Ittra San Pawl Apostlu l-Kolossin. Ħuti, fuq kollox ilbsu l-imħabba li l-qofol tal-perfezzjoni. Ħalli slim ta' Kristu isaltan fi qlubkom. Dak islim li għalih kontum sejħa biex issiru ġisem wieħed u ta' dan roddu ħajr lill-Alla. Kull ma tagħmlu jew tgħidu, għamlu kollox f'isem il-mulej Ġesu u roddu ħajr lill-Alla il-Missier permezz tiegħu. Kull ma tagħmlu għamluh minn qalbkom, bħalli kieku lill-mulej u mhux lill-bnedmin, għax tafu li qed tieħdu l-ħlas li hija għalikom il-mulej bħala wirt. Aqdu lil Kristu Sidna. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Alleluja, alleluja. Imbierek il-mulej minn jum għal ieħor, jieħu ħsiebna Alla tal-ħelsien tagħna. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'pajjiżu u daħal jgħallem in-nies fis-sinagoga tagħhom. Tant ġibhom li bdew jgħidu, minn kisbu dan il-erf u dawn l-eġubijiet. Dan mhuwiex bejn il-Masrudaxxa, ommu mhijiex dik li jisimha Marija, u ħutu Ġakbu u Ġuzeppi u Xmun u Ġuda, u ħutu l-bniet mhux kollha fostna qegħdin. Minn mnejn kisbu dan kollu u tfixklu minħabba fih. Imma Ġesu qalilhom, m'hemmx profeta li mhuwiex imweġġaħ jekk mhux f'pajjiżu u f'daru stess. U ma għamilx ħafna mirakli hemmhekk minħabba fin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Hekk il-festa tal-lum tpoġġilna qudiemna li San Ġużepp, il-persuna ġifieri li ħadet ħsieb Ġesu bħala missieru f'din id-dinja. Però dan San Ġużepp bħala San Ġużepp li kien jħaddiem, li kien jaħdem. U x'kien il-frott tal-ħidma ta' San Ġużepp? Il-frott tal-ħidma tiegħu ma kienx inkludi biss li kien ma stodaxxa kif jgħidilna l-Vanġelu, imma l-ħidma kienet il-ħidma kollha ta' missier li ma' ħidma waslitu jagħmel ħafna għal Ġesu. L-ewwel qabel kollox dan il-ħaddiem li baqa' dejjem jaħdem anke meta kellu jivvjaġġa minn post għal ieħor biex ikollhom il-ħobżna ta' kuljum, kellu jgħaddi minn ħafna affarijiet. Ibda biex deċiżjoni kbira li kellu jieħu meta kien arus ma' Omna Marija, meta din saret ilha bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Hemmhekk Ġuzeppi għażel il-persuna fuq il-liġi. Ma bagħtix biex tiġi kundannata, għażel li jsalvala ħajjitha u ħajjit it-tarbija. Għażel il-persuna u mhux il-liġi ta' żmienu. Kellu wkoll ċerta flessibilità. Mar telaq b'Ġesu
biex ħarab l-Eġittu bih biex hemmhekk Ġesu ġie salvat. U f'dal proċess dejjem baqa' jieħu ħsiebu, baqa' jieħu ħsieb lil Ġesu. U l-qari jagħtina wkoll l-idea tal-istil ta' kif aħna għandna ngħixu. Mill-ewwel qari li qrajna minħut mill-Ġenesi għandna r-rakkont tal-ħolqien li Alla wara li ħadem, Alla wkoll kif ipoġġijulna l-Ġenesi kien ħaddiem għamel il-ħolqien, kien hemm il-mument ta' mistrieħ. U żgur li Ġużeppi kien josservawhom bħalma kien josservaw mill-komunità ta' żmienu. Il-ġimgħa li matula jaħdem fi żmien San Ġużepp is-Sibt kien il-jum ta' mistrieħ li fija kienu jiltaqgħu jmorru s-sinagoga. U dan il-bilanċ bejn talb u xogħol, bejn xogħol u mistrieħ, importanti li aħna wkoll insibuh fil-ħajja tagħna. Importanti li wieħed jaħdem, importanti li wieħed jaħdem għal ħobżu, però mbagħad mhux li wieħed jesaġra żejjed ma jkollux dik il-ġurnata ta' mistrieħ. Anke jekk xi ħadd forsi jaħdem il-ħadd, importanti li wieħed jiddeċiedi l-ġurnata fil-ġimgħa tkun bla xogħol. Importanti wkoll li wieħed jaħdem. Ix-xogħol li wieħed jaħdem u dritt tan-nies, walek importanti li minnu responsabbli jipprovdi il-xogħol lill-ħaddiema. Importanti ħafna wkoll li min imbagħad ikun imħaddem, il-ħaddiem jagħti xogħlu. Mhux sew li persuna taħdem, pereżempju tħallas it-taxxa, u oħrajn jevitaw it-taxxi. Mhux sew li persuna biex taqla paga tagħti l-ġurnata kollha 8 sigħat kollha u ġieli aktar. U mbagħad hemm min forsi jagħti siegħa jew tnejn u jieħu l-paga xorta ta' ġurnata sħiħa. Dan serq. Ix-xogħol nagħmluh mhux biss biex naqalgħu il-flus biex immantnu lilna nfusna, imma rridu narawh ukoll f'kuntest akbar. F'kuntest ta' dinja, f'kuntest li Alla għandu proġett tal-umanità, f'kuntest ta' servizz lejn l-oħrajn. Importanti li l-xogħol tagħna nagħtuh id-dinjità tiegħu. Jekk jiena teacher li qed nagħllem u nedukal dawk it-tfal. Jekk jien tabib, u mhux speċjali bħalissa, li nagħti kura l-pazjenti tiegħi. Jekk jien accountant biex naqdi lill klijenti tiegħi ħalli s-servizz tagħhom jagħmlu aħjar. Fl-aħħar mill-aħħar kull xogħol u ta' servizz għall bniedem. Anki jekk wieħed qiegħed ġo kamra magħluqa jistampa dal-ktieb. Kien hemm persuna għamlet dan il-ktieb stampatu ġo kamra magħluqa x'imkien li aħna ħadd minna ma jafa, però dan il-ktieb imbagħad aħna nistgħu naqraw minnu. Allura dak anki dak ix-xogħol li ma jidirx ipoġġi linka u ħalli l-ktieb jiġi stampat qed jagħmel servizz lilna mingħajr ma jaf. Kemm tkun isbaħ li dak li jkunx ikun jagħmel dan l-affarijiet japprezza anke li xogħlu. Għalhekk jew nitolbu l-mulej illum San Ġużepp bħala ħaddiem ifakkarna f'dan kollu. Ifakkarna fix-xogħol tagħna u aħna nistgħu niftakru u napprezzaw dak li għandna narah bħala proġett akbar, niftakru fir-responsabbiltajiet li għandna bħala ħaddiema u niftakru wkoll il-bżonn tal-bilanċ bejn ix-xogħol u l-mistrieħ. Jew nitolbu l-mulej jkompli jagħtina l-erf tiegħu biex nifhmu narfu aktar dan id-don li tagħna li huwa anke id-don tax-xogħol. Fiskiet nitolbu fuq dan. U jew issa hu teleżis kuraġġ resqu t-talb tagħna l-missierna tas-sema. Jew niftakru llum għall-ħaddiema kollha, kemm ta' Malta kif ukoll tad-dinja kollha. Jew nitolbu għall-libertà jekk hemm xi uħud li huma maħqurin waqt xogħolhom. Jew nitolbu għal dawk li huma bla xogħol,
jew li forsi bħalissa b'mod speċjali huma mbeżza li ser jitilfu xogħolhom. Ejjew nitolbu għal morda, għal dawk li jieħdu ħsiebhom. Ejjew nitolbu għal dawk li huma agonija. Flimkien ma' dan, nagħtikom iċ-ċans anke intom id-djar tagħkom iżidu it-talba tagħkom. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Semmo friġli l-altar tijek, għanja ta' ferħ ta' għadna ħaġa wahda miegħek. Miġbura f'tal-baħir għana ġieli jistħoqlok hawnatu. Tolbuġ bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mejdejk sagrifiċċju għat-tifħir il-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla għajn ta' kull ħnina, ħares lejn dan l-offerti li aħna qegħdin nagħmlu l-kobor tiegħek fit-Tifkira ta' San Ġużepp u fit-tieba tiegħek għatina li jid-don li ressaqnu quddiemek ikunu għalina ta' ħarsien. Bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Quddiesa Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb ta' ġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr. U nfaħruk inberkuk inxandru l-kobor tiegħek fit-Tifkira ta' San Ġużepp, ir-raġel ġust, li inti tajtu barus lill-Verġni Omm Alla. Il-qaddej fidilu għaqli li jintettu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier iħares il-libnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, Ġesu Kristu Sidna. Bifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, imuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smawiet ma' s-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom, ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smawiet. Quddies tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobbs radd il-ħajr qasam tal id-dixxieb li tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr, tal id-dixxieb li tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet.
Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferl aw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr, għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaf l-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għat lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuzeppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsabħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kol ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub, u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek l-isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Jew issa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fiċ-ċakontana nitolbuk mulej biex fuq l-eżempju ta' San Ġużepp nożżu l-imħabba li inti turi magħna u ngħixu dejjem fil-għena ta' paċi bla tmiem. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. U jew issa nduru lejn Omna Marija u nitolbu għatleta ta' Marijiet li talbitina ngħidu minn din il-kappella. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijiet Ġesu. Quddiesa Marja Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijiet Ġesu. Quddiesa Marja Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijiet Ġesu. Quddiesa Marja Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, itlob għalna. Ilekum Alla, Basha Selam.